Jum l-Ewropa ta' din is-sena hija importanti hekk kif qed tfakkar l-għaqda u l-paċi fl-Ewropa, żewġ prinċipji li nebħu biex tkun iffurmata dik li llum hija l-Unjoni Ewropea. Iżda din is-sena dan il-jum kien imtappan bi gwerra fuq l-adba tal-Ewropa fl-Ukrajna. Dwar dan il-jum tkellimna mal-Kummissarju Ewropew innominat minn Malta, Helena Dalli, li tkellmet dwar kif l-għan prinċipali tal-Unjoni Ewropea huwa li jsaltnu l-għaqda u l-paċi. Fil-fatt kienet ir-raġuni, waħda mir-raġunijiet għalfejn l-Ewropa ngħaqdet kienet propju sabiex ikollna l-paċi fl-Ewropa, apparti mill-għaqda soċjali u l-għaqda ekonomika, però l-għaqda ta' paċi wara żewġ gwerer kienet importanti. Illum qegħdin niċċelebraw jum l-Ewropa b'dan l-isfond ta' gwerra. Hija semmit kif il-Kummissjoni Ewropea flimkien mal-istituzzjonijiet oħrajn tal-Unjoni Ewropea qegħdin jaħdmu biex anke fl-Ukrajna ikun hemm il-paċi. L-Unjoni Ewropea ħabbret diversi sanzjonijiet u qiegħda wkoll tajn lir-refuġjati li jinsabu fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Dr. Dalli bħalissa tinsab Turin fl-Italja sabiex tieħu sehem fil-konferenza dwar il-paċi fl-Ukrajna. Hija qalet li l-Unjoni Ewropea se tkun qed twassal dan il-messaġġ waqt il-Eurovision Song Contest li se jsir fit-tmiem din il-ġimgħa. Dwar il-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa, Dr. Dalli qalet li din hija opportunità sabiex l-Unjoni Ewropea tkompli tikber fid-diversità. Il-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa ġiet fit-tmiema fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. F'din il-konferenza li l-proċess tagħha dam madwar sena ħadu sehem iżjed minn 50,000 ċittadin minn madwar l-Unjoni Ewropea u ħarġu 49 proposta li għandhom jibdew jitwettqu fi żmien li ġej. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li l-Unjoni Ewropea bdiet wara ħolma u dik il-ħolma għadha b'saħħitha sal-lum. Europe is a dream that always was. A dream born from tragedy. But today, that dream shines brightest, not only here, in this historic place. It shines brightest in the hearts and minds of the people of Kyiv and Kharkiv, of Odessa and Mariupol. Ursula von der Leyen qalet li l-għaqda u l-paċi fl-Ewropa huma aħjar u iżjed b'saħħithom minn parata militari f'Mosca. Intant f'dan il-jum il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel żar il-belt ta' Odessa fl-Ukrajna fejn iltaqa' mal-Prim Ministru Ukren Denis Szmihal. Il-President tal-Kunsill Ewropew qal li fl-Ukrajna wieħed jista' jara u jħoss lill-Ewropa hekk kif dan il-pajjiż qed jissielet kontra il-missili u l-militar tar-Russja.